Umbat minn jem tedna għal-ġurnata. Mort ma' qoddisa u niġi nħu bella kafja, laqbad il-rota u ninżel il-gura fil-garax. U noqotem. Għax inti kullim kien bil-rota? Kullu kien bil-rota, karħarti tumur bil-rota u koll. Għandi naqrala, ma ġem fil-garax, noqot naħdima. U x'tagħmel fija lill-ara? U patata u basal u tew u fug u biżelli. U naqra minn kull ħaġa. Xi naqra ħobsu. U tilqattaħħem ma' kwiet u nagħmel xi bella kafja. Il-reġu. Nassum li hemm ħafna nies li tiltaqa' magħhom u tirrakkuntalhom minn dat tip ta' stejjer. Ejwa jiġu ħdejja wkoll. Jiġu huma biex Jiġu huma wkoll nirrakkuntaw kienu xi jixtiequ xi bella kafja u noqogħdu nirrakkuntaw hemmhekk. Iktar staturi u l-gwerra huma. Xedu li tiftakara sewa l-gwerra. U kont inżel jiġifieri lejli blietu, imbeħ xi ħaġa u ngħidu l-familja. Kanna l-bejja miegħu. U forsi. Kanna xi 30 jew 40 tomna raba, jew biċċiet minnhom kienu xari, u għaw kanna l-ħarrub. Mar-rezzett, hawnhekk kanna r-rezzett, għadu hemm. Issa qiegħed it-tfal toħti. U hemm ta' ġilmi b'kemm irqatt waħdi hemmhekk, jien nisma' l-gemm imdieħel bil-lejl, il-ħabta ta' Aprilek, kont ninżel norqod hemm. Dejjem jien tal-familja, qgħod dejna sakemm iżżewwiġtu. U kien irnexxielek twarrab meta ġew biex jiġbru l-bejjem, kien irnexxielek twarrab dik id-daqsxejn ta' bejjem biex. Ejwa, biex narġa' nibda mill-bidu. U kif ġrat di, kif ġrat? Dik għat li jommi, għat li għara kif tamlu skarta u tiskarta naqra, għat li istaħalli ħjidlam, għat li juħudu ma' r-rozzet, għat li għad maħħom biex ma jgħajtux. U għat maħħom biex. Għat maħħom bil-lej. Zitt iktar bejjem? Umbad, waħda zitt l-oħra u. U rnexxielek tibda tbieħ. Dejjem bil-negozju b'xi il-bambini provda, providenza tal-kbira għamna. Ma tix taqta' qalbek minn Alla u.